Nilqakom lura magħna u llum miegħi bla ebda introduzzjoni għandi l-kantanta bravissima Justine Pezzina. Kif inti? Mhux ħażin, grazzi tal-istedina. Welcome, jiena minn qalbi qiegħda nieħu gost anzi li qiegħda hawnhekk. Ġobdina nitkellmu ftit. Eżatt, ekku. Sa min interview qabel. Mela. Nispera tinsab tajba. Ħafna. U llum ġejna biex nitkellmu ftit fuq il-passaġġ aħna nafu li d-dadi tiegħek ħanibdew mill-papa għax jagħtaw barra. Grazzi huwa xandar. Ukoll kien kantant bravissimu. Għadu kantant. Iż-żminijiet sebgħin u x'hekk. Insellmulu minn hawnhekk. Xi tgħidli dwar il-karriera tiegħek mużikali? Jiena ifhem ili nkanta ħafna minn kont żgħira. Mbagħad għamilt xi żmien kont waqaft. Nafuk aħna mill-Eurovision, darbiet u xekk. Eżatt. L-Anja tal-Poplu. Eżatt, u kont mort anke backing vocalist ma' Lynn Kirkhope fil-Eurovision stess. Mbagħad wara l-Anja tal-Poplu jien għamilt naqra break, eżatt. Okej. U mbagħad ovvjament għamilt affarijiet oħra. Eżattament, jiena naħseb kulħadd ikollu bżonn break. Però x'kienet ir-raġuni għalfejn inti waqft? Ifhem, jiena waqft bħala bdejt niddejjaq nara lili nnifsi kif kont dak iż-żmien fuq l-istage. Ħadd ma kien jgħidli xejn għax ovvjament it-talent immiegħed orrajt, imma jiena ma kontx komda bija nnifsi u mbagħad ħadd l-option li nagħmel il-gastric bypass u kienet fuq medical reasons, mhux ġast ġifieri ġast għax ħabba d-dera biss. Eżatt, semmejt punt importanti ġifieri aħna nagħmlu li nagħmlu ovvjament biex nidhru sew. Ekku. U jekk inti ħadd ma jgħidlek xejn fuq id-dera tiegħek jekk inti konxjament, però hemm xi ħaġa li tixtieq li timprovja s-saħħaħa. Element kemm forsi jekk inti kantanta tixtieq issir iktar brava, jekk għandek daqsxejn jekk għandek fiżika mod, tixtieq issir aħjar milli dejjem tkun konsok aħjar. Eżatt. Iddeċidejt tagħmel din is-surgery. Ekku. Okej. Ovvjament irnexxiet ħafna fadalli. Qed nara li qastin tara ġifieri. Fil-fatt kien hemm min kemm kantanti kemm anki tal-familja tiegħi stess tiet nkun ili ma narhom u ma jarfunix. U konna qed ngħidu di għamilt tas-sena l-oħra. Eżatt, f'Jannar tas-sena l-oħra illi sa sena u 8 xhur li għamilta. Qed narawk naħseb backing vocal hemmhekk. Ma' Lynn Kirkhope l-Eurovision. Eżattament. Waħda mill-esperjenzi li sbieħ ħafna esperjenzi li diġà kellek fuq. Kienet kelli 16 hemmhekk ġifieri. Eżatt. Daqsi kważi għandek għax rajt xejn l-iskript, ma rekx l-età. Le, mhux tajjeb. Mhux tajjeb. Tagħmel impatt però il-fatt li inti kantanta u tkun fuq ix-xena tal-park. Taħseb li affettwatek biex inti għamilt dan il-pass u għamilt din is-surgery? Għax ovvjament ma hemmhekk bdejt ngħid nara lili nnifsi fuq l-istage u niddejjaq anki sempliċement nara lili nnifsi fuq it-television. Mbagħad ovvjament kif bdejna ngħidu ma kienx ġast għad-dera biss. Ġifieri kienet għas-saħħa għaliex jiena trid tqis li s'issa nqast 60 kilos. Wow. Qisek qed tajt neħħejt persuna oħra, immaġinak inti dejjem kuljum iġġor persuna oħra miegħek. Li kienet fuq saħħti ma kienx tajjeb. Kienet l-estrement, eżattament. Semmejtlek il-medja soċjali u semmejtlek ix-xena tal-park għax nemmen illi huma fatturi li naħseb jekk inti għamilta biex issaħħaħ id-dera plast ukoll tkun iktar b'saħħtek. Hawn min forsi il-medja soċjali taffettwah tal-ċertu mod li twebblu biex tagħmel daw il-passi ukoll. Nemmen illi il-medja soċjali sfortunatament qed tagħti dik l-impressjoni. Iva, le, ikun hemm każijiet fejn dak li jkun jgħid li d-dera tiegħi minħabba l-medja soċjali, però kif qegħdin ngħidu jiena kien hemm il-package kollu. Il-health reasons u ovvjament peress li kantanta nidher
fuq il-social media, eccetera, speċi jiena rrid nider ħafna aħjar, jiena unħossni aħjar. Għax dik l-importanti li mhux ġast għax tider aħjar, li inti tħossok aħjar, tħossok healthy iktar, u you lead a healthier life, għax min jaħseb li hija an easy way out, mhijiex an easy way out din is-surgery, trid tbiddel ħajtek. Trid titgħallem tiekol healthy u mbagħad ovvjament inti tittejn lilek innifsek anke bl-eżerċizzju. Eżattament, għax mill-surgery waqfitx hemmhekk inti wara kemm hemm passi biex tkompli ħajja aktar. Eżatt, għalhekk tbiddel ħajtek. Jekk inti kont persuna li inti kont tibża tmur il-ġim, lanqas tersa tmur il-ġim, inti titbiddel ħajja. Jiena biddilt ħajti, ġifieri jiena kien hemm żmien naraw hawnhekk Eżatt. Dak photo shoot reċenti, ħafna. Xi żmien ta' ritratt. Iva, għal-qalbi ħafna dan. Kif kont qed ngħid titbiddel ħajtek jiena llum il-ġurnata persuna li Iva mmur il-ġim nagħmel eżerċizzju ġifieri. Ara kemm bidlet ħajtek, bdejt tmur tagħmel eżerċizzju. Eżatt, u mhux issa ġifieri minn ħafna qabel ġifieri, għax inti għandek ċertu żmien li inti ma tistax tagħmel eżerċizzju, għandek 4 months, wara l-4 months jiena tlaqt. Bdejt ġifieri għad jiena rrid nieħu ħsieb li nbiddel l-istil ta' ħajja. U kont ngħidu le forsi ma nsibx ċans, anki wara 12 sija xogħol ġieli mort il-ġim jiena. Eżatt, tkun determinata tmur nifmek għax di xi ħaġa anke biżi il-ħajja biżi ħafna, kulħadd impenjat bl-impenji tiegħu. Frek issib il-ħin u ċ-ċans sija kull ma trid għal saħħtek u għalik. Eżatt. Sija ġifieri fil-ġurnata żgur sensibuha u xekk. Qed inbidel ħajtek għall-aħjar. Jekk hemm xi parir li forsi tagħti lil xi ħadd li jixtieq ibiddel ħajtu f'dan it-tip ta' physic wise, x'ta' parir tagħtih? Ma jaqtax qalbu, is-support importanti minn ta' madwarhom. U jieħu l-informazzjoni jekk ikun jixtieq jagħmel din is-surgery, ikun qualified biex jagħmel din is-surgery, ovvjament dan ma tistax ikollok a few kilos. Trid ikollok an amount of kilo. Jiena dejjem tajt kuraġġ lil dak li jkun għaliex jekk inti tkun provajt minn kollox, għax jiena hekk kont provajt minn kollox u dieta, eċetera, u ma stajtx minħabba medical reasons nonqos kif xtaqt, jiena nagħti kuraġġ lil dak li jkun u biex jagħmilha u jbiddel ħajtu. Eżattament, kellimna l-ewwel fuq kemm irid tkollok support minn ta' madwar, jekk ma tistax jiena nemmen li inti jekk tagħmel proċedura jrid ikollok min jissapportjak u xekk. Ħafna. Jiena minn hawnhekk nirringrazzja lil tal-familja tiegħi ħafna, anke l-ħbieb li dejjem sibt support minn għandhom, ġifieri speċjalment minn tal-familja. Anke speċjalment forsi anke mentalment. Eżatt. Jekk inti kont tidher mod u f'daqqa waħda ġejt tidher mod ieħor. Eżatt. Issa ħadkun qed tidher differenti. Eżatt. Kemm fil-ħwejjiet, meta tkanta, meta tippreżenta ruħek postijiet. Mentalment naħseb tagħtik daqsxejn dik il-differenza ta' kif l-ħares ma jkollokx. Ekku, li kieku nagħmlu mod tal-eżempju ġejt hawnhekk illum, ġejt għal din l-intervista. Kont ġa naf x'ħan il-bes, eċċetera, hemmhekk qed naraw l-aħħar darba li ħadsem kien fil-Anja tal-Poplu. L-Anja tal-Poplu hemmhekk, eżatt. Imma wis li firri. Differenza. Jisna persuna differenti hawnhekk. Kif qed naraw dak ir-ritratt? Forsi għandek xi ritorn bħala kantanta, forsi tgħidilna xi ħaġa, jew ma tista' Festival saw, nipprovaw. Ħafna festivals, għandek xi ħaġa li forsi edha f'moħħok li tixtieq tagħmel? Hemm proġetti. Nerġgħu narawk. Mela. Once li ritornajt, I'm not going back. Le, importanti. Ekku. Grazzi ħafna tal-li kont maħna l-lum. Justin, samt esperjenza vera li naħseb inti ma ħafna parti minn hekk in-nies jafu
minn forsi jagħmilha l-proċedura kunu jafu minn xiex persuna ovvjament tkun għaddi. Ġifieri grazzi ħafna tal-li qsamt dan il-passaġġ tiegħek ta' ħajtek hawnhekk magħna u nawguralek minn dak kollox li tixtieq qalbek fil-futur ġejjien. Grazzi ħafna. Aħna issa wasalna finalment għall-aħħar mistednin li għandna li preparati għalikom illum kif semmejtilkom fil-bidu tal-programm se jkun hemm f'Teatru Grease li huwa fenomenu żgur rajtuh, jekk ma rajtuhx please arawh. U miegħi infatti għandi lil Anthony Bezzina li huwa id-direttur insellimlek u għandna l-Ħana Spizzeri u l-Rif il-Paċ li huma l-atturi li se jkunu f'dan il-musical tassew sabiħ kif intom. Rajta. Tajjeb naqra sħana, għandkom ħafna sħana u ġew. Kom il-verità. Għaw ħafna dwar li fil-studio ikun daqsxejn hekk vera. Kif intom? Grazzi ħafna tal-qajtu l-istedina Grease. Grease. Dabik l-ewwel. Grease l-ewwel Grease hija musical klassiku. Il-fatt meta ddeċidejna li nagħmlu Grease bħala Masquerade, għamilna naqra market test. Ma kienx għalfejn għax kellna tfal żgħar, in-nanniet u ommijiet